Is-sena 2022 kienet sena rekord għad-dinja tal-films fil-Gżejjer Maltin, kif iddaħħlu l-fuq minn 85 miljun euro fl-ekonomija minn 24 produzzjoni li saru f'pajjiżna matul is-sena. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet li għaliha kien hemm preżenti l-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo u l-Kummissarju tal-Films Johan Grech. Johan Grech spjega li s-sena 2022 kienet l-aqwa sena tul dawn l-aħħar 10 snin għal-films fejn permezz tal-24 produzzjoni li saru kemm Maltin kif ukoll barranin. Aktar minn 900 Malti u 1000 persuna mhux Maltija ħadmu f'dan il-qasam. Spjega kif matul dawn l-aħħar 5 snin saret ħidma sabiex settur li kien jitqies bħala wieħed tal-part-time jinbidel f'wieħed li joffri opportunità għal karriera b'saħħitha għal Maltin u Lawċin. Is-sena 2022 kienet sena rekord fil-films. Kienet l-aqwa sena f'10 snin. Fejn rajna 24 productions Maltin u barranin jinħadmu f'pajjiżna. Tajna l-opportunitajiet għal 900 persuna Maltija jaħdmu fil-films. U wkoll kienaw il-fuq minn 1000 persuna barranija jaħdmu fuq dal-produzzjonijiet. Issa rridu nkomplu nħarsu l-qudiem, rridu nkomplu naħdmu għal aktar xogħol. U għalhekk irridu aktar nies jinaqdu magħna. Għaliex aktar nies jinaqdu magħna jfisser li aħna nkunu nistgħu nattiraw aktar produzzjonijiet lejn pajjiżna. Grech qal li saret ħidma biex dan issir settur sostenibbli li joffri opportunità lil kulħadd fejn sar investiment mill-aqwa sabiex Malta mhux biss tkun fuq il-mappa, imma saħansitra tkun minn ta' quddiem f'dan il-qasam. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo qal li din l-aħbar hi waħda pożittiva ferm u li dan is-settur sar wieħed b'saħħtu li qed ikun ta' kontribut għat tkabbir ekonomiku. Qal li l-ħidma mhux se tieqaf, iżda se tkun qed titkompla permezz ta' żewġ prinċipji, l-edukazzjoni u t-taħriġ, kif ukoll l-investiment kapitali u fiskali. Spjega kif jemmen l-edukazzjoni hi ċ-ċavetta tas-suċċess. Kien għalhekk li qed isiru masterclasses f'dan il-qasam sabiex l-industrija tibqa' b'saħħitha. Matul il-ġimgħat u x-xhur li ġejjin, il-Gvern ser ikun qed jimbarka fuq kampanja ta' marketing flimkien mal-Malta Film Commission Screen Malta. Dan ser wassal sabiex inkomplu nagħmlu lil pajjiżna ħafna iżjed attraenti milli kien fis-snin ta' qabel sabiex bekk naraw li jkollna iżjed produzzjonijiet tal-films illi jażlu lil pajjiżna. Dan nemmnu li ser wassal biex ikollna kemm blockbusters u anke films kemm xejn iżgħar li l-kol kemm huma kapaċi joffru iżjed opportunitajiet kemm lil min ġewwa stabbilit u anke lil min għadu irid jibda l-karriera tiegħu f'din id-dinja tal-films hekk eċitanti u interessanti għal pajjiżna għaż-żmien li ġej. Bartolo spjega li permezz ta' ħidma sfiqa kif sar tul dawn l-aħħar snin pajjiżna jkompli jattira aktar produzzjonijiet u li għalhekk jeħtieġ li jkollna r-riżors uman imħarreġ biex bekk din l-industrija tkompli toffri aktar opportunitajiet.